6 miljun żagħżugħ u żagħżugħa taħt il-25 sena fl-Ewropa qegħdin bla impjieg jew qed ifittxu xogħol. Dan ħareġ waqt il-laqgħa tal-MEUSAC Call Group fejn fuq l-aġenda kien hemm il-qghad fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea. Il-laqgħa tal-MEUSAC Call Group tmexxiet mill-Ministru għad-Dijalogu Soċjali Helena Dalli. Il-Ministru Dalli qalet li aktar minn 7 miljun żagħżugħ u żagħżugħa fl-Ewropa mhumiex fl-edukazzjoni, taħriġ jew fid-dinja tax-xogħol. Komplet tgħid li l-problemi u l-isfidi għal ħolqien tal-impjiegi fost iż-żgħażagħ huma riżultat tal-kriżi ekonomika u finanzjarja internazzjonali li esponiet il-vulnerabilità taż-żgħażagħ biex dawn isibu impjieg. Fil-laqgħa ġew diskussi wkoll il-proposti indikati fl-istrateġija Jobs Plus fejn kien spjegat li Malta se tkun qed tressaq il-proposti tagħha dwar l-isfida tal-qgħad fost iż-żgħażagħ sal-ewwel kwart tas-sena 2014. Għal dan l-iskop diġà saru l-applikazzjonijiet għal fondi mill-Unjoni Ewropea bl-iskop li tkun imnedija skema li għandha tgħin direttament madwar 300 żagħżugħ u żagħżugħa. Waqt din il-laqgħa tkellem iċ-chairperson tal-Jobs Plus Clyde Caruana li qal li l-Unjoni Ewropea trid taħdem aktar fuq it-tranzizzjoni taż-żgħażagħ mill-edukazzjoni għax-xogħol. Dan għaliex ħafna żgħażagħ isibuha diffiċli biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol minkejja snin twal ta' edukazzjoni.